Gvernijiet nazzjonalisti ilhom iwedu li jgħalqu l-Power Station tal-Marsa sa mill-1987. Għaddew 24 sena, kważi kwarta seklu, u l-Power Station tal-Marsa għadha topera. Skont direttiva Ewropea b'seħħ mill-bidu tal-2008, il-Power Station tal-Marsa kellha tingħalaq wara massimu ta' 20,000 siegħa operat għal kull waħda mill-4 tiċmieni. F'Novembru illi għadda sar magħruf li f'inqas minn 3 snin iċ-ċmieni tal-Marsa kienu diġà kkonsmaw aktar minn 63,000 siegħa mill-ammont ta' 80,000 li ġew allokati bejniethom mill-Unjoni Ewropea u kien fadlilhom biss 16,000 siegħa li issa kienu użati wkoll bil-mepa tiġbed l-attenzjoni li issa skada it-terminu li jingħatat Malta mill-Unjoni Ewropea biex tingħalaq din il-Power Station. Il-mepa qalet li tevalwa s-sitwazzjoni u li tinsab lesta biex tieħu l-azzjonijiet meħtieġa għal mod kif l-Enemalta kisret il-permess moti fl-2009 biex ikun regolat il-ħruġ ta' gassijiet velenużi fl-arja. Fir-reazzjoni tagħha l-Enemalta qalet li baqgħet tuża 3 tiċmieni fil-Marsa għaliex trid tibqa' tipprovdi garanzija tal-elettriku f'Malta u f'Għawdex. Qalet li l-Power Station tal-Marsa tiġġenera 45% tal-elettriku f'pajjiżna u jekk tingħalaq bħalissa ma jkunx hemm biżżejjed elettriku għad-domanda. Temmet tgħid li d-dipendenza fuq il-Power Station tal-Marsa se jonqos biss meta titlesta l-Power Station il-ġdida f'Dellimara u tintemm għal kollox meta Malta tingħaqad b'interconnector mal-Italja.